Ma jistax ikun li l-Avukat Ġenerali Peter Grech irreżenja mill-kariga sempliċi raġuni li kellu espressjoni fuq il-kritika fil-konfront tiegħu. Dan ħareġ mill-editorjal tal-Gazzetta Times of Malta, bl-editur jagħmel analiżi tar-riżenja ta' Peter Grech li tħabbret mill-President ta' Malta fil-15 ta' Awwissu. It-Times tfakkar li l-Avukat Ġenerali kien instab ħati li kiser id-drittijiet kostituzzjonali tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia. Kif f'Diċembru li għadda meta l-Qorti tal-Appell sabet lil Grech ħati li kiser id-drittijiet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista meta rrifjuta li jagħti r-rapport tal-inkjesta igrend lill-kap tal-Oppożizzjoni filwaqt li ma sab l-ebda problema li għaddih lill-Prim Ministru u lin-nies viċin tiegħu. L-editorjal li jgħid li Peter Grech ħoloq kontroversja sħiħa n-nuqqas tazzjonijiet tiegħu filwaqt li kien parti mir-reputazzjoni ħażina li ħa pajjiżna taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat. Fost l-akbar nuqqasijiet li jibqgħu jissemmew jispikka l-każ tal-Bank Pilatus u l-Panama Papers, meta qudiemu kellu provi ċari kif ukoll rapporti li kienu saru mill-FIU. It-Times tgħid li hemm bżonn ikun hemm it-trasparenza kollha biex inkunu nafu verament għalfejn irriżenja. L-editorjali jagħlaq billi jinsisti fuq il-fatt illi minkejja li Peter Grech se jirreżenja minn Avukat Ġenerali, dan ma jfissirx li nuqqasijiet tiegħu waqt xogħlu qishom qatt ma seħħew, anzi hemm bżonn investigazzjoni serja min-naħa tal-Pulizija.